Eluf ta' Maltin u Awċin il-ħadd wara nofsinhar imxew mat-turuq tal-belt b'messaġġ wieħed favur il-ħajja mill-konċepiment sal-mewta naturali u kif l-embrijun u wieħed minnha. Il-mixja bdiet minn Pjazza Kastilja u spiċċat fil-Pjazza tal-Parlament. Fost diversi personalitajiet attendew l-Arċisqof ta' Malta, Monsinjur Charles Scicluna, l-Arċisqof Emeritus, Monsinjur Paolo Cremona, l-Isqof ta' Għawdex, Monsinjur Mario Grek u l-Vigarju Ġenerali, Monsinjur Joe Gallia Kurmi. Preżenti wkoll diversi deputati u kandidati tal-Partit Nazzjonalista immexxija mill-kap tal-Partit Adrien Delija u Martu Niki Vella de Fremo, iż-żewġ viċi kapijiet u s-Segretarju Ġenerali. Il-folla preżenti kienet indirizzata fost l-oħrajn minn Dr. Miriam Xiberras, il-Chairperson tal-Life Network Foundation, li qalet li l-emendi li qed jipproponi l-Gvern ikissru l-fibra tal-moralità. Qalet li hu skandalus kif waqt il-programm Xarabank tal-ġimgħa li għadda l-espert tal-Gvern qal li l-embrijuni mhux kollha ndaqs. Sostniet li l-Gvern m'għandux mandat elettorali biex is-surrogacy tkun diskussa aħseb wara implementata. U bħall-ex deputat mexxej Laburista George Vella temmen li l-emendi għandhom jieqfu ħalli tirbaħ il-ħajja. Kellim ieħor kien il-pedjatra Dr. Joseph Mizzi li qal li l-emenda kif rida l-Gvern għandha prezz għoli għax uħud mill-embrijuni se jispiċċaw ifriżati u eventwalment mejta. Għal dastant din mhijiex fl-aħjar interess ta' tfal. Pauline u Patrick Kamenzuli, koppja li tbati mill-infertilità, spjegaw kif huma stess jinsabu fiż-żarbun ta' min ma jistax ikollu tfal. Madankollu, xorta ma jaqblux mal-emendi preżentati mill-Gvern għax jemnu li l-ġenituri se jkunu qed jiddiskriminaw bejn l-uliet prospettivi tagħhom stess. Joseph Margot, rumen adottat minn familja Maltija, spjega kemm iħossu moħħu mistrieħ li ma' żmien irnexxielu jiltaqa' mal-ġenituri naturali tiegħu. Iżda b'din l-emenda ħadd inħoloq problema li tfal ta' għada li se jispiċċaw ma jiltaqgħu qatt mal-ġenituri naturali tagħhom. David Rossi li ddikjara kif l-elezzjoni ġenerali li għaddiet ivvota lil Partit Laburista. Madankollu illum jirrikonoxxi li d-deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra ma jistgħux iħarsu lejn din il-kwistjoni bil-kuluri blu jew aħmar. Minflok qudiemhom għandhom l-għażla bejn il-ħajja u l-mewt. U Dr. Joanna Rose, imwilda istess minn donazzjoni tal-isperma barra mixtutna, spjegat l-importanza li wieħed ikun jaf l-istorja medika u tiegħu personali. Dan hekk kif każ ta' diffikultà medika wieħed jaf isib problema biex kollu stabbilita l-oriġini tal-kundizzjoni u jekk din hijiex ereditarja. Hija enfasizzat aktar minn darba li mhux veru li b'dawn l-emendi kollox se jkun sew u l-Maltin preżenti qed jagħmlu sew li qed jieħdu pożizzjoni ċara għas-sostniet li ma nistgħux nibqgħu għomja quddiem il-ġenerazzjonijiet futuri.